Bejn l-2017 u l-2023 1391 familja ibbenefikaw minn skemi varji mħadma mill-Awtorità tad-Djar biex saru sidin ta' darhom, ewlieni fosthom l-iskema Sir Sit ta' Darek li tħeġġeġ u tgħin in-nies jixtru postijiet tal-gvern waqt li jkomplu jgħixu fihom. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa stqar li l-iskemi jitjiebu biex jirriflettu r-realtajiet tal-ġurnata. F'dan il-kuntest semma li din l-iskema li offrit għajnuna lil 700 familja f'6 snin komplit tiġi aġġornata. Kien hemm lokkalitajiet li kienu esklużi. Din is-sena dawn inkludejnihom li ovvjament jkun qed jgħid li dawn jinħadmu fuq rati tas-suq, jiġifieri jkun qegħdin jixtru bir-rati tas-suq, ovvjament ikun hemm prezz ridott biex ngħinuhom. Fil-waqt li din l-iskema hija l-aktar popolari ma' dawk tal-fuq minn 60 sena, is-Sur Zerafa elenka skemi oħra popolari maż-żgħażagħ. Fosthom id-Deposit Guarantee Scheme li daħlet fis-seħħ fl-2020 u tajn persuni taħt l-40 sena jiksbu id-depożitu ta' 10%. Madanakollu huwa rrefera għal skemi oħra li għandhom lan itaffu mill-ispejjeż tal-irfinar. Familji li għandhom l-ewwel residenza tagħhom ngħinu wkoll b'rifużjoni ta' ċertu ammonti fuq xogħlijiet li jtejbu ġifieri bħal insemmuha nkunu naqra speċifiċi bħal aperturi, kmamar tal-banju, dak l-infiq li jkun sar fl-ekwivalenti tal-VAT. Waqal li din l-għajnuna flimkien ma' skemi oħra fosthom lotja ta' 1000 euro fis-sena fuq 10 snin huma esklużi minn nefqa ta' 52 miljun euro li l-Awtorità tad-Djar iddedikat f'6 snin biex 1391 familja saru sidin ta' darhom. Temm jgħid li l-missjoni tal-Awtorità hija wiesa' u tindirizza ħtiġijiet ta' faxex differenti, inkluż ħidma biex l-anzjani jibqgħu jgħixu fil-komunità.